ta' qalb ħelwa u umi. Irridu nkunu kif għattinna inti, missjonarji at home, u dak li naqsmu ma' ħaddieħor ikun ġej minn dak li ngħixu aħna. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. La tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħi, li jaħfer ħtijietek kollha, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. L-isem tal-Missir, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Nsellem daw kollha qegħdin iseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali u fuq il-mezzi soċjali. Nofru din il-qudiesa mod speċjali għal ruħ l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li huwa elu is-sena mill-mewt tiegħu. L-istess kien nofru wkoll talb għal paċi fid-dinja u għal dawk li għandhom bżonn ħafna it-talb. Morda dawk li għaddejjin minn diffikultajiet kbar ħabba il-gwerer u anki oħrajn li għandhom bżonn ħafna talb. Illum il-mulej jgħidilna min għandu laċċ jiġi għandu jixrob. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija dolb fl-Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. F'ħnina tiegħek mulej, kun int li tmexxi l-qlub tagħna, għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Il-mulej għarrafni u jien sirt naf. Inti u rejtni l-emejjel tagħhom. U jien bħal ħaruf ġbejjed meħud tal-qatla ma kontx naf li kienu qed inassu kontrija u jgħidu ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha. Inqaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int, mulej tal-eżerċti, imħallef ġust li tifli l-qalb u l-moħħ, ħallini nara il-vendetta tiegħi minnhom, għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr l-Alla. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Ngħidu flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi.
Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi, salvani minn kull min iħabbatni u eħlisni li ma jaħtfunix bħal iljun u jqattawni u ma jkunx hemm min jeħlisni. Flimkien mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Għamel ħaq minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajjintemm il-ħażen ta' ħżina u jitwettaq il-bniedem sewwa. Int tarbel il-moħħ u l-qalb. Int Alla ġust. Flimkien mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi u Alla li salva il-minu qalbu safja. Alla hu imħallef ġust. Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Flimkien mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Dawk li jisimaw il-kelma b'qalb tajba u sinċira jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu: tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu: dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu: mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija. Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlem, ir-raħal minn fejn kien David. Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom ridu jaqbduh iżda ħadd ma mett idejh fuqu. L-għases raġgħu lura ant il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom: dan kif ma ġibtuhx magħkom? L-għases qalulhom: qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom: intom ukoll tqarraqtu. Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih, imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu, qabeż u qalilhom: jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna l xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. Huma qalulu: m'intix intu wkoll mill-Galilija hux? Fittex l-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Fl-ewwel qari tal-lum smajna din l-esperjenza ta' Ġeremija li kien qiegħed jitkellem mal-mulej u jara dak li għaddej minnu. Kien hemm diversi li għax hu kien qed iwassal il-ħeġġa biex il-bnedmin jerġgħu lura mill dak li kienu qed jagħmlu u jilqgħu il-kelma t'Alla. Kien hemm diversi li riedu jwarbuh, riedu jalqulu ħalqu. Saħansitra anki joqtluh. Imma Ġeremija ma qatax qalbu. Baqa' għaddej u ħalla f'idejn il-mulej. Dak li qed jagħmel emmen li dak li qed jagħmel huwa dak li qallu Alla.
u baqa' għaddej. Fil-Vanġelu Ġesu kien qiegħed jippriedka u dak li kien qiegħed jgħid naturalment kienet iħeġġeġ lill-poplu biex ukoll jerġa' lura mit-triqat tiegħu. U kulħadd ħareġ bil-fehma tiegħu. Kważi kien hemm min ittantah fil-bidu tal-kapitlu ta' dan il-kapitlu biex Ġesu juri ruħu u jagħmel mirakli f'Ġerusalemm biex isir famuż. U Ġesu il-kliem tiegħu kien iż-żmien kien għadu ma wasalx. Aħna fil-ħajja tagħna kultant infittxu li ikonna l-approvazzjoni ta' dak li qed nagħmlu. Nagħmlu karità u rridu nġibuha x'imkien fejn tidher fuq il-mezzi soċjali, ritratt ta' dak li qed nagħmlu, eċċetera, qisu bil-fors rridu nuru dak li qegħdin nagħmlu. Però l-importanti x'inhu? L-importanti hu li jien inkun għamilt xi ħaġa tajba, xi ħaġa li permezz tagħha qiegħed ngħin il-ħadd ieħor, xi ħaġa li permezz tagħha qiegħed inwieġeb għal sejħa tal-mulej li jħeġġiġni, li iqanqalni biex nagħmel it-tajjeb. It-tagħlim jgħidilna Ġesu ma jiġix minn moħħna biss, imma huwa l-mulej Alla il-Missier li jagħtina d-dawl, li jurina t-triq, li jurina dak li hu veru, li jurina dak li tassew jimlinna l-qalbna fil-ħajja. U mhux stess qallhom Ġesu, it-tagħlim tiegħi mhux tiegħi imma ta' dak li batni. Aħna s-saħħa tal-kelma tagħna bħala nsara ma tiġix minn kemm naqraw kotba, imma minn kemm aħna niftħu qalbna għall-kelma tal-Alla u nħalluha tmissna. U tkun tassew dik li timlinna qalbna u taqtanna l-aċċ. Min għandu l-aċċ jiġi għandi u jixrob għalinna Ġesu. U tassew kemm aħna miftuħin biex nilqaw din il-kelma tiegħu u nħalluha taqtanna l-aċċ. Aw min jorbot qalbu ma' flus, ma' unuri, ma' seta. Imma aħna bħala nsara is-sejħa tagħna hi l-qalb tagħna nħalluha timtela b'dak li idawwalna bih l-Ispirtu Qaddis tal-Alla, l-Ispirtu Santu. U għalhekk l-istedina hija kontinwa. Ejja nagħmlu dak li l-mulej idawwalna fil-ħajja tagħna. Ejja nilqgħu l-istediniet tiegħu fil-ħajja tagħna biex inkunu tassew dawl għall-oħrajn. Mhux bl-argumenti, imma b'dak li aħna nagħmlu bil-paċenzja tagħna u anki bil-kelma tagħna li tqanqal, bil-kelma tagħna li tħeġġeġ u bl-eżempju tagħna li jkaxkar. Jalla dan id-dawl li qed jagħtina llum il-mulej permezz din il-kelma tiegħu jgħinna biex inkomplu nħejju ruħna ħalli dawn il-ftit ġranet li fadal tar-Randan jgħinuna ħalli nippreparaw sew biex iva dakinhar tal-għid ikun tassew mument fejn jien ngħid iva warrabt il-bniedem il-qadim tiegħi dak li jien kont qiegħed ngħix, il-mod kif kont qed ngħix, dak li għalija kien qiegħed ifixkilni, dak li kien qed warrabni billi ngħix il-veru mixja tiegħi bħala nisrani u nikber fiha u qomt għal bniedem ġdid fejn araft lil mulej
warrab dak li jassarni, dak li jaqta li qalbi, dak li ma jħallinix nara il-veru ħajja u dak li jimli li qalbi u nħalli issa lilu biex ikun tassew dak li jimli li qalbi bil-ferħ u bil-paċi tiegħu. Ma norbot qalbi ma' xejn li f'dak li hu it-triq, il-verità u l-ħajja. Ħuti jeżis, aħna ġejna mifdijin bil-qawwa tad-dem ta' Kristu, il-ħaruf bla teba. Noffru lill-Alla l-missier dawn it-talbit tagħna fil-waqt li fi spiritu ta' penitenza u ndiema ngħidu: Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għall-insara li għadhom jiġu persegwitati u diskriminati minħabba l-fidi tagħhom nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għal min jaqdir is-soċjetà fil-ħidma politika bħala mħallef, maġistrat jew pulizija, ħalli jifhem ir-responsabbiltà kbira tiegħu u biex isib kollaborazzjoni miċ-ċittadini nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għal morda fl-isptarijiet u l-familjari tagħhom biex jimtlew bil-faraġġ tal-fidi nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għalina biex ma nibżawx nuru li aħna ta' Kristu billi nintrebħu bil-qawwa tal-verità tal-Vanġelu nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. U nitolbu għal-mexxejja kollha tad-dinja biex jagħmlu ħilithom kollha biex fi spiritu ta' dialogu ifittxu dak li fassew iġib l-għaqda u l-paċi nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Nitolbu kollha għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulija tihom dak kolli għandhom bżonn bħalissa u għal-morda tagħna biex isibu min jgħinhom jaqaf magħhom nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Mulej Alla tagħna inti l-ken qawwi tagħna. Salvana u ħlisna minn kull tfixkil u mexxina fit-triq tal-ġustizzja. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' bis-slim l-offerti tagħna mulej u qiegħed ir-rieda tagħna tilqa' ir-rieda tiegħek ukoll jekk ma tridx toqgħod għalik. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfa' qlubna l fuq
nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew mulej misir qaddis għal ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna ntrażżan fina drawwiet iżina, terfana ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba, troddinna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol farħana faruk ismewiet ma' s-serafin il-qawit tas-sema. Fl-imkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bqima kollha intendulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ora tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, raġaratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papaljun mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof Ġewletien u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, takar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Għenna li nalkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka muqaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox li kien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti bismewit, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħinatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li intrid fejn li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja,
Ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatilha l-grazzja mulej l-sagrament tiegħek inaddafna u li bil-ħidma tagħhom fina insiru noġbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Aziz Arċisqof Pawlu, jiena nixtieq ngħid grazzi lill-mulej tad-don li tagħna fik. Fik sibna raj ta' qalb ħelwa u umi. Irridu nkunu kif għattilna inti, missjonarji at home, u dak li naqsmu ma' ħaddieħor ikun ġej minn dak li ngħixu aħna. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. La tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħi, li jaħfer ħtijietek kollha. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Isem tal-Missier, tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattabtan ħellesejnu għafmana, glorja l-Missier l-Ibenu l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-intijomna, għaliki smattabtan Ġesu li twiltani li tkun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi għafrinna dnubitna. Il-isna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek.
l-misterju tal-fehm tal-Anġlu Gabriele ħabbar is-Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Mis-sena li inti f'smewit jitqaddes ismek tiġi saret nagħtek il-kull trid kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. كيف كمل بدو الساعة دايم يبقى الدايم تدايم آمين. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-tangel sul it-tibret għalina rtikun bnidem bħanna. Oġa sutijaj, għafrinna dnubitna, ħlisna minnar tal-infern. Kull ġenna l-erbuħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Tini misterju tal-feħ da Sittna Marija Marret iż-Żura, qariba tagħha Santa Elizabetta. Mis-sina li inti f'smewit jitqaddes ismek tiġi salet nagħtek, il-kull trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين الساعة في الساعة الموتانا آمين. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. كيف كمل بدو الساعة دايم ويبقى الدايم تدايم آمين. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-tana ġesu li turet għalina li tkun bnidem bħanna.
O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, Elisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tilet misterju tal-feld meta s-Sinjur Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull irritint kif fis-semek da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب إذا أخلصنا من الداني آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا طلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Glorja l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تريم آمين. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-tani ġesu li t-wilet għalina tikum bidem bħanna. Oġus tijaj għafrinna d-nubietna, ħilisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom zon taħna tijak. Fil-raba misterju tal-fer, Sitna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom ġesu fit-tempju. Missina li inti bismawidi tqaddes ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب إذا أخلصنا من الداني آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun. قديسة مريم ملا اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasun.
ġasum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talb tan Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj jaffrinna dnubietna, ħlisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju minn tal-fer, Sesna Marija u San Ġusep tilfu l-binhom Ġesu, wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missina li inti usmewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, il-kull trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, waffrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. Vla daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-lejn miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slimarik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slimarik dek najt u rixaħna turufnati li teva. Ilek it-nidu aħna li nibku, nof f'dan u it-tadmuħ, ejja mela fukatatana dawar lejna dawk lajnejn tiegħek u tal-ħnina, u rina u radat l-ufnament il-ġesu frott-imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, mis-sina li inti usmujti tqaddes ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, waffrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Matijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-difuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missir eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu għaddis Alla. Henna lina. Irta mqazza Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Il-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoqli mħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġa. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Afrilla nitolbu mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbu mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, tlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem. B'interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwijat issa u ngawdu l-età dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbita. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, għaddisin koll protetturi tagħna, itolbu għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
kun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom tal-Alla Marija Santisma, birka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha, birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla Flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.